Bejn il-5 u 8 ta' Diċembru id-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se tinbidel f'ambjent tal-miliet għall-attività Misraħ il-Miliet magħmula minn programm ta' attivitajiet għall-familja kollha. Dan filwaqt li dawk li attendu jkunu jistgħu jikkontribwixxu b'donazzjonijiet lill-Partit Nazzjonalista. Tkellimna mal-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami dwar il-messaġġ politiku ta' din l-attività. Partit Nazzjonalista nibqgħu niddependu fuq lotjiet tan-nies. Aħna Partit Nazzjonalista wasal fejn wasal għax kontinwament tul is-snin kellu l-appoġġ popolari tal-poplu Malti Wawċi. U m'għandix dubju l-poplu Malti Wawċi illum qiegħed iżid fl-appoġġ tiegħu għall-Partit Nazzjonalista u allura f'dawn l-attivitajiet tagħna u fi żmien il-miliet iva aħna ġew nduru fuq il-poplu Malti u nitolbuh jagħti id-donazzjoni tiegħu biex jgħin lil dan il-partit. Dan il-Partit Nazzjonalista li rrid ngħid illi minkejja d-difettrizità kellu huwa partit li bidel il-wiċċ ta' dan il-pajjiż u huwa Partit Nazzjonalista illi llum anke mill-oppożizzjoni huwa partit li għandu ħafna xjoffri lil dan il-poplu Malti huwa partit li ħajkompli jaħdem biex itejjeb il-qagħda tal-familji Malti. Beppe Fenekadami tkellem ukoll dwar il-liġi tal-finanzjament tal-partiti. Aħna favur li jkun hemm regolamentazzjoni tal-finanzjament tal-partiti li aħna maħniex favur u li tagħmel liġi li hija gidba. Inti tgħid li inti kontra l-finanzjament tal-partiti, però fl-istess ħin għandek Partit Laburista li sal-lum huwa iffinanzjat minn proprjetà li hija proprjetà pubblika, proprjetà tal-poplu Malti Wawċi li saraq mingħand il-poplu Malti u għandna Partit Laburista li b'mossa waħda biss akkwista art li tiswa 10 miljun euro, illum għandna Partit Laburista illi saraq proprjetajiet djar tan-nies biex nagħmluhom każini. U ngħidu l-Partit Laburista aħna favur li jkun hemm liġi tal-finanzjament tal-partiti, però ejjew nitilqu mill-level playing field. Rott lura lill-poplu Malti il-proprjetà l-istrat. Rott lura lill-privat il-proprjetà l-istrat. Mbagħad iva aħna l-Partit Nazzjonalista u l-Partit Laburista nkunu nistgħu nibdew mill-istess punt ta' tluq. Il-Viċi Kap Nazzjonalista għamel ukoll appell lin-nies għal maratona ġbir ta' fondi tal-Partit Nazzjonalista. Din sena qegħdin nagħmlu xi ħaġa differenti, qegħdin naqsmu l-attivitajiet tagħna fuq 4 ijiem, qegħdin ngħidu lin-nies ejju hawnhekk ħajkun hawn attività kbira, attività tal-miliet, attività tal-familja kollha. Kif tkun hawn għejn il-Partit Nazzjonalista, il-bned tkun qed tgħin il-Partit Nazzjonalista, tkun qed tgħin lilek, tkun qed tgħin il-familja tiegħek u fuq kollox tkun qed tgħin lil pajjiżna.